Attakk wara ieħor mill-kandidat tal-Partit Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Joseph Caruana waqt il-programm Realtà ta' tnejn filgħaxija fejn anki huwa ammetta li sodisfatt li qed jattakka lill-Partit Nazzjonalista. Dan id-dibattitu fuq ix-xandier nazzjonali kien mimli insulti mill-esponenti laboristi, xi ħaġa sintomatika ta' din il-kampanja. Naħseb tlajt fi frame of mind fil-Partit Nazzjonalista. Persuna oġġettiva Tajtela bringing nazzjonalista u arroganti, ġifieri tela tlajt fi frame of mind. Ekkatela li ekkattajt. Is-serjetà spiega ħilna di. Inti tajt li huwa dokumentali graj. Ħeġġu l-Prim Ministru ħalli jippubblikaw. Għatlek li frame of mind li tħalt fi fil-Partit Faxxisti maħniex. Tajjana faxxisti u koll issa. Faxxisti. Tajjana faxxisti. Mela l-lum għatina li ma nandu għabrin nazzjonalista arroganti tajjana faxxisti. Ma Joseph Caruana kompla wkoll il-kandidat liħor Alex Saliba. Di trodux terrepetu dawn il-nazzjonalisti srib-valenużi. Il-nazzjonalisti srib-valenużi. Mela l-lum kena zew statements. Minu twilet fabrik il-nazzjonalista u arroganti. U minu huwa nazzjonalista u servelenuż. Minkejja l-interruzzjonijiet kontinwi, il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Roslyn Borġnajt u Frank Psajla, tkellmu fuq politika Ewropea Maltija li sservi ta' ġid għal poplu Malti u għawċi. Niddefendu l-Malta billi naħdmu favur il-ħaddiema, naħdmu favur l-ambjent, naħdmu favur pagi diċenti, naħdmu favur l-annimali, naħdmu favur is-soċjetà in ġenerali, favur iż-żgħażagħ, il-middle age, il-pensjonanti u dik li tfisser li tiddefendi l-Malta, tiddefendi lil kull ċittadin Malti u għawċi. Malta mhijiex l-esponenti tal-Gvern. Meta ngħidu niddefendu lil Malta, ifisser niddefendu liċ-ċittadini tagħha, lil Maltin u lil Lawċin, lil pensjonant u lis self-employed, lil min sejjer tajjeb u ħafna li sejrin tajjeb u dawk li mhumiex sejrin tajjeb u ħafna li mhumiex sejrin tajjeb, lil bidwi u lis sajjied. Kategoriji differenti ta' Maltin u ta' Għawċin. B'dak tifhem meta jfisser tiddefendi l-interessi ta' Malta. Esponenti soċjalisti fil-programm komplew jinterrompu l-kellima tal-Partit Nazzjonalista fejn ħareġ biċ-ċar li dan kien l-irwol tagħhom tul id-dibattitu li jtelfu l-kandidati nazzjonalisti milli waslu il-messaġġ tagħhom.